L-allowance tal-kola m'għandux ikun taxxabli, li l-gvern għandu jagħti inċentivi fiskali biex jikkumbatti għaż-żidiet tal-għoli tal-ħajja, illi nagħmlu fond nazzjonali budget annwali ta' mill-inqas 40 miljun biex jappoġġja lill-industrija li timporti jew tesporta biex jagħmel ovvjament tajjeb għall-impatt fl-għoli tal-prezzijiet u li jiddaħħlu aktar inċentivi biex attivitajiet ekonomiċi li ma jniżġux ikunu ippremjati. Ek sostna l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech il-ħadd filgħodu f'kollegament telefoniku minn Pariġja kif insista li pajjiżna jeħtieġlu direzzjoni effukata mill-aktar fis pjan meqjus u rieda politika. Funet FM Bernard Grech saħaq illi fil-Gżejjer Maltin u Għawċin hawn ħafna nies li mhux qed ilaħqu mal-ħajja b'statistika u studji juru li hawn il fuq minn 100,000 persuna li jinsabu f'riskju ta' faqar jew esklużjoni soċjali. Għalhekk insista li l-bżar fil-għajnejn u xinxilli li preżentament qed jinbotta l-qudiem Robert Tabela mhumiex biżejjed. Il-propaganda, il-klim sabiħ, ir-ritratti, il-filmati, da mhumiex se jitimgħu lin-nies, jitimgħu lin-nies huwa li jkollok pjan ekonomiku bil-għaqal, viżjoni għal pajjiż li nibnu setturi ekonomiċi li noħolqu xogħol ta' kwalità li jħallas pagi tajbin, li jkollna s-servizz tas-saħħa li jixraq lil poplu Malti u Għawċi, li konna l-infrastruttura meħtieġa kollha f'pajjiżna u dan isir biss b'investiment bil-għaqal u bi pjan, imma li wkoll indirizzaw fil-laħam il-ħaj propju l-għolli tal-ħajja. Mistoqsi dwar id-dejn tal-pajjiż li issa tilaħħaq id-9 biljun euro il-kap tal-Partit Nazzjonalista insista li dan id-dejn huwa dovut għal diversi raġunijiet fosthom għaliex il-Gvern ta' Abela jinsab niexef mill-idejat bl-użu ta' mudell ekonomiku li jrid jinbidel iżda donnu li l-Prim Ministru ma jridx jaf. Għaldaqstant, b'mudell ekonomiku bbażat fuq iż-żieda tal-popolazzjoni bil-Gvern iroxxi t-taxxi tal-poplu fil-bwiet tal-qalba. Bernard Grech saħaq illi minflok qiegħed jgħin lil min qiegħed isofri Abela qed jażel li jkompli s-sostanza taxxa tal-korruzzjoni ta' fil-waqt li diversi setturi jinsabu għarkubtejhom bħall-liema li jitilqu mis-settur tal-edukazzjoni, studenti li ma jridux isiru infermieri u żgħażagħ li jridu jitilqu mill-pajjiż. Dak huwa Robert Tabela jinteressaħ biss li juża l-fondi pubbliċi biex jibqa' ikun popolari, biex jibqa' fil-gvern ħalli jibqa' għaddej kif inhu mingħajr ma jagħmel investimenti tajbin, mingħajr pjan ekonomiku tajjeb u mingħajr ma jara li l-skills f'pajjiżna, l-bżonnijiet tal-ħaddiema f'pajjiżna ikunu indirizzati. Intant, nhar il-ħamis il-Partit Nazzjonalista se jkun qed iressaq mozzjoni sabiex il-Gvern isejjaħ inkjesta pubblika brabta mal-mewt ta' Jean Paul Sofia iżagħżugħ li miet traġikament mirdum taħt il-konkrit ta' binja f'Kordin f'Diċembru illi għadda. Bernard Grech saħaq li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jimbotta l-appell tal-omm sabiex traċedja bħal din ma terġax isseħħ. Hekk biss nistgħu nevitaw li jsiru traċedji oħra ta' dan it-tipu. Allura nistieden illi minkejja li l-Gvern sissa għadu ma wera bl-ebda mod rieda illi jkun hemm ġustizzja u verità f'din il-kwistjoni f'din it-traċedja, nistieden il-Gvern biex jivvota magħna fuq din il-mozzjoni. Wasaħaq li jittama li din id-darba l-Gvern immexxi minn Abela jagħmel l-għażla tajba u minflok ifixkel il-ġustizzja u l-verità jivvota flimkien mal-Partit Nazzjonalista.